Il-qalba għall-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida li se tibda topera mill-aħħar ta' xahar id-dieħel hija waħda pożittiva u mixja ħarir. Dan intqal f'kumment ma' News mill-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA Andrew Aġus Muscat. Dan fi sfond li l-ammont ta' bookings mal-linja nazzjonali tal-ajru ġdida il-KM Malta Airlines huwa ferm pożittiv u iżjed minn dak li kien mistenni. Aħna kuntenti li qegħdin naraw li l-transition hija waħda seamless. Ovvjament biex kollok transition minn airline għal oħra mhix faċli, wieħed japprezza li mhix faċli, imma saru biżejjed preparamenti u diskussjonijiet anki magħna biex bekk illum qegħdin ingawdu dan ir-riżultat. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA sostna li bħala assoċjazzjoni kellhom diskussjonijiet ma' tmexxija tal-linja nazzjonali tal-ajru u għannota li waqt dawn id-diskussjonijiet l-MHRA tgħaddi ħsibijiet u l-proposti tagħha. Aġus Muscat semma wkoll kif il-qalba fil-linja nazzjonali tal-ajru qed issir fi żmien ta' sfidi internazzjonali. Bħalissa forsi d-dinja għaddejja minn żminijiet diffiċli ħafna u dak il-vantaġġ ta' pajjiżna li aħna żgħar u kapaċi nkunu nistgħu nbidlu l-istrateġiji tagħna biex nadattaw għal dak li kont jiġri madwarna. Intant ftit tal-jemilu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana qal li sal-bidu ta' dan ix-xahar kien hemm medja ta' 4,000 booking kuljum mal-linja nazzjonali tal-ajru il-KM Malta Airlines. B'dan juri il-prospetti turistiċi għal pajjiżna din is-sena se jkunu sbieħ bħal dawk li reġistrajna is-sena l-oħra, is-sena records għal dan is-settur importanti. Dwar il-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida, il-Prim Ministru Bertabella kien sostna li pajjiżna se jkollu linja nazzjonali tal-ajru aktar b'saħħitha li tagħmel iqliħ u li taqdi l-ħtiġijiet ta' pajjiżna. B'din se tibda topera mill-31 ta' Marzu li ġej.